Aktar minn 870,000 qed jiġu investiti f'Ħalaxa fi proġett tal-Awtorità tad-Djar biex jitjiebu qatt ta' residenzi ta' akkomodazzjoni soċjali u spazji pubbliċi li jeżistu. Waqt żjara fuq il-post il-Ministru l-Akkomodazzjoni u l-Artijiet, Owen Bonnici, qal li l-investiment juri l-impenn tal-Gvern li mhux biss jipprovdi akkomodazzjoni ta' kwalità, iżda wkoll qed jinvesti iżjed fil-komunitajiet biex titjib il-kwalità tal-ħajja tar-residenti. Apparti dan ix-xogħol għamilna wkoll xogħol fuq ġnien li qed biswit dawn il-housing units. Għax aħna kommessi li nkomplu ntejbu l-kwalità tal-ħajja tar-residenti li joqogħdu fil-housing units illi għandha l-Awtorità tad-Djar. Il-proġett ewlieni jinkludi xogħlijiet ta' tisbieħ u manutenzjoni fis-sitt blokok ta' akkomodazzjoni soċjali b'investiment ta' madwar 610,000 euro li minnhom se jibbenefikaw 54 familja. Ix-xogħlijiet jinkludu l-manutenzjoni tal-faċċati, waterproofing tas-soqfa, tikħil u żeba'. Fl-istess waqt, qed jiġu installati żewġ lifts fi blokka B b'investiment ta' 235,000 euro biex titjib l-aċċessibilità għar-residenti. Madan, l-Awtorità tad-Djar allokat 30,000 euro lil kunsill Lokali ta' Ħalaxa għal xogħlijiet ta' tisbieħ, manutenzjoni u landscaping fi ġnien Emanuel Vassallo u l-madwar. Is-Sindku Karl Boxol qal li l-proġetti li huma frott il-kollaborazzjoni bejn il-Kunsill u l-Awtorità se jkomplu jtejbu l-ambjent u l-kwalità tal-ħajja fil-lokalità.